Policy f'waqta li tirrifletti r-realtajiet tal-lum. Dan kien wieħed mill-kummenti pożittivi li nataw b'reazzjoni għal dak li tħabbar ftit jimilu mill-Gvern b'rabta mal-ħaddiema barranin li jiġu f'pajjiżna. One News tkellem mal-avukat Jonathan Spiteri u spjega kif din il-politika se ġib aktar stabbiltà u drittijiet tal-ħaddiema kollha, inkluż dawk Maltin u Lawċin. Toġobni li dil-policy ma tifukax fuq ħankeċċhom il-barra jew x'ħan għamlu bihom. Le, tirrifletti il-bżonnijiet tal-ekonomija. Ġifieri għaxan għandna bżonnhom. M'hemmx mod ieħor, għandna bżonn u għandna bżonn talenti illi jikkumplementaw dawk li għandna f'pajjiżna. U li jirriflettu anke x-xogħlijiet il-ġodda li qed jinħolqu kuljum għax l-ekonomija tkompli tikber. Ġifieri il-policy tifoka fuq dik kif ukoll fuq il-protezzjoni ta' drittijiet tagħhom bħala ħaddiema. Dawn huma ħaddiema, dawn huma nies u importanti ħafna li mhux nittrattawhom ta' numri, dawn mhux numru, dawn huma nies għandhom il-familji tagħhom u bil-ħiliet tagħhom dawn ħajjnuna biex inkomplu nikbru bħala pajjiż. Fil-fatt, brabta mad-dinjità tal-ħaddiema barranin is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union tenna li bħala trade union ilhom jipproponu jisħu biex jittieħdu l-miżuri meħtieġa ħalli jinqataw l-abużi relatati mad-dinja tax-xogħol f'pajjiżna filwaqt li jiġu garantiti dħul deċenti u kundizzjonijiet xierqa. Hija policy importanti ħafna biex naqtaw l-abbużi u l-isfruttament kemm fuq il-ħaddiema barranin. Kif ukoll biex ma tidħolx abbuż fuq il-ħaddiema barranin li jbagħtu minnu il-ħaddiema Maltin. Aħna il-liġi tax-xogħol hija bbażata fuq il-valur tax-xogħol u l-valur tal-paga huma gwali għal dak li għandu jkun. U l-istess ħaġa din nagħmlu hawnhekk. Kien pass importanti ħafna lina. Sa dan it-tant l-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering Lejs laqgħet din l-aħbar u fi stqarrija qalet li dan huwa qafas meħtieġ. L-istess sentiment pożittiv ġie minn Joe Gerada, regolatur tan-negozju tal-familja. Dawk li jridu jkomplu jinvestu fin-negozju tagħhom, inkluż negozju tal-familja, ikunu jafu li isma' jiena nista' ndur fuq is-suq u nsib ħaddiema illi għandhom dawk l-skills, dawk il-kapaċitajiet illi hemm bżonn biex jidħlu fis-suq tax-xogħol.